Kors ta' 14-il ġimgħa li huwa akkreditat mill-Università ta' Malta qed jagħti taħriġ professjonali fil-kura tal-anzjani. Dan il-kors qed jingħata fuq medda ta' 7 ġimgħat ta' teorija u 7 ġimgħat oħra ta' prattika. Sabiex dan il-kors ikun jista' jintlaħaq minn kulħadd, l-istudenti Għawċin se jkunu jistgħu jsegwu lezzjonijiet ta' teorija b'mod virtwali miċ-ċentru tat-taħriġ f'Għawdex. Is-sessjonijiet ta' prattika għall-istudenti Maltin se jsiru f'San Vincenz de Paul, filwaqt li s-sessjonijiet ta' prattika għall-istudenti Għawċin se jkunu isiru fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Waqt it-tnedija ta' dan il-kors, il-professur David Mifsud miċ-Ċentru tal-Arti Liberali u Xjenza fl-Università ta' Malta qal li f'dawn l-aħħar 5 snin aktar minn 400 student lestaw dan il-kors. Sissa għaddew iktar minn 400 student diġà u qegħdin nistennew li dis-sena ikonna madwar 100 student ieħor. L-infermier Chris Mikallef spjega kif wieħed jista' japplika dan il-kors jekk ikun lesta l-edukazzjoni obbligatorja fost oħrajn. Dan il-kors waslek biex taħdem mhux biss mal-anzjani u mhux biss ġewwa St. Vincent de Paul, jiġifieri tista' taħdem Mater Dei, Mount Carmel, fil-homes, fil-health centers, jiġifieri hija opportunità li job garantit li fl-aħħar mill-aħħar huwa ta' sodisfazzjon kbir u ta' servizz tajjeb ħafna għall-anzjani tagħna. Il-kap eżekuttiv ta' San Vincenz de Paul, Ġazien Kutajjar, irrimarkat li f'dawn l-aħħar snin saru diversi investimenti fl-isptar, iżda l-akbar investiment huwa li aktar ħaddiema ikunu professjonali sabiex jagħtu l-aqwa servizz lill-anzjani. Dan sostniħu wkoll is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Silvia Parnis. Karriera biex tkun qiegħed tgħin lill-anzjani tagħna. L-anzjani tagħna f'pajjiżna dejjem qegħdin jikbru u hemm bżonn iva li nkomplu nsaħħu s-servizz. Is-servizz f'pajjiżna huwa b'saħħtu tajjeb fil-qasam tal-anzjan. Wieħed jista' japplika għal dan il-kors fuq is-sit www.activeaging.gov.mt. L-applikazzjonijiet huma miftuħa sal-20 ta' Awwissu.